ħallija din il-fwiħa kienet refeta l-jum id-difna tiegħi. Il-foqra dejjem issibuhom magħkom, imma lili mhux dejjem issibuni. Hawnhekk Ġesu x'inhu jagħmel? Egoista Ġesu jgħid lill-Ġuda qallu isma' qallu le ta' qallu jiena irid inħallija tħobb lili u ma tagħtux lill-foqra. Ġesu fehmu lil Ġuda, Ġesu kien jaf li Ġuda l-interess tiegħu ma kienx li jagħti lill-foqra. Ġesu kien jaf li l-problema ta' Ġuda miskejn kienet li kellu diffikultà fl-imħabba. Ma kienx jaf xiġifieri tħossok maħbub ta' veru u tħobb verament. Kien jaf Ġesu li dik kienet il-problema ta' Ġuda. Allura li jgħidu isma' il-foqra ssibuhom dejjem magħkom imma lili mhux dejjem issibuni. Xi tfisser din is-sentenza din il-frażi? Il-komunità ta' dawk li jemmnu f'Ġesu, il-komunità tad-dixxipli, il-komunità ta' dawk li jemmnu fil-qawmin mill-imwiet, il-komunità ta' dawk li jħobbu mhux jgħinu lil minhu fqir, mhux hekk taħdem, mhux hekk taħdem. Imma hija komunità ta' fqar. Hija komunità ta' fqar. Xiġifieri? Hija komunità li fija m'hemmx ħadd li jħossu għar minn ħadd. Din hija l-komunità ta' Betanja. M'hemm ħadd li huwa maqtuħ barra u li jiena mmur fuq u ngħinu minn ġewwa għal barra. Aħna għandna u ngħinuk għax int m'għandekx le. Mhux hekk tgħin il-komunità li temmen. Il-komunità li temmen tgħin billi jekk inti m'għandekx jekk inti fqir tiġi magħna u taqsam magħna. Kemm għadna lura għal dak li jixtieq minna Ġesu. Kemm għadna lura. Kemm tkun soċjetà isbaħ aħjar. Iktar kuntenta, iktar paċifika kieku nimxu fuq dal-qiegħed jgħidilna Ġesu.